Mir-rapport annwali tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS, għall-2023 jirriżulta li l-ħaddiema u t-taqsimiet kollha tagħha trattaw total 24,877 każ, żieda ta' 4.5% fuq is-sena preċedenti u d-doppju ta' dawk li kienu nataw l-attenzjoni fl-2011. Fil-preżentazzjoni tar-rapport, fejn attenda wkoll il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, ingħad kif is-sena l-oħra rat iżjed investiment mill-Gvern fis-settur, fost l-oħrajn biex aktar żgħażagħ jidħlu fis-settur, fejn id-domanda hi dejjem kbira. Minn barra hekk, b'riżultat tal-ħidma tal-professjonisti tal-Fondazzjoni, l-2023 rat l-inklużjoni ta' 16 żagħżugħa fid-djar residenzjali Vincenzo Buġejja li llum qed jgħixu fil-komunità. Ingħad li matul l-2023 saret enfasi wkoll biex titqajjem iżjed koxjenza u għarfien fost il-poplu dwar ħidmet l-FSWS f'kampanja li ħallit il-frott tagħha biż-żieda ta' każi li resqu l-qudiem u fittxew l-għajnuna f'xi wieħed mis-servizzi provduti mill-Istat permezz tal-Fondazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS, Alfred Grishti, ħabbar li l-aktar faxxa ta' etajiet li rikorrew għas-servizzi kienet dik ta' bejn 18 u 39 sena li ammontaw għal 27%, segwiti minn dawk ta' bejn l-40 u l-95 sena. Mill-każi kollha fl-2023, 53% kienu ta' sess femminili. Miż-żoni madwar il-pajjiż ġiet irreġistrata żieda kullimkien, bir-residenti fit-tramuntana tal-port kienu l-aktar li rikorrew għall-għajnuna b'25% tal-każi, waqt li dawk fin-nofsinhar tal-port ammontaw għal 22%. Mis-servizzi l-aktar mitluba, il-maġġoranza trattaw dawk relatati ma' problemi ta' saħħa u ta' saħħa mentali, abbuż fuq minorenni u vjolenza domestika u abbuż ta' sustanzi, waqt li l-aġenziji jew direttorati fih dan l-FSWS li trattaw każi kienu l-appoġġ b'aktar minn 9,000 każ, id-Direttorat tal-Protezzjoni tal-Minuri bi kważi 4,400 każ u d-Direttorat tal-Kura Alternattiva biżjed minn 3,200 talba. Grishti enfasizza li madwar l-impjegata attwali tal-Fondazzjoni jagħmlu xogħol impekkabbli, fost l-oħrajn billi trattaw ma' 13,000 telefonata li daħlu fuq il-linja 179 biex ukoll twaqfu milli jseħħu każi ta' suwiċidi. Fl-intervent tiegħu, il-Ministru Falzon qal li dan ir-rapport jirrifletti l-ħidma sfiqa ta' sena fis-70 post li minnhom joperaw tali servizzi, fejn anke li tisma' u wieħed importanti, imma li tkun inti u toħroġ idejk hija aktar maġika biex almenu jittaffew il-problemi ta' dawk il-pjagi soċjali. Issa mhux inħarsu biss lura l-2023 ma ħarsu l-qudiem. Ħarsu l-qudiem fis-sens li rridu nkunu hemm man-nies, m'għandniex soluzzjoni ta' kulħadd, m'għandniex sonsolvu kollox, imma li nkunu hemm biex nagħtu daqqatit fil-mumenti diffiċli huwa dover tagħna.